F'intervista fuq ir-radju tal-Partit Nazzjonalista, il-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil kritika l-investiment ta' 200 miljun euro fis-settur tas-saħħa. Ir-reazzjoni tagħna hija ta' xokk. Busuttil kienet jirreferi għall-investiment li għalih il-ġganti ta' Global Vital Healthcare u issa l-kumpanija Amerikana Partners Healthcare ta' Boston li riċentament ingħaqdet mal-konsorzju magħżul se jaħdmu għar-riġenerazzjoni tal-Isptar Ġenerali ta' Għawdex, Karin Grek u San Luqa. Dan wara li taħt Amministrazzjoni Nazzjonalista ingħataw il-ġenb għad-detriment tal-pazjenti. Il-kritika ta' Busuttil komplet meta saħansitra prova jbeżza dwar is-servizzi li se jieħdu l-pazjenti u l-futur tal-ħaddiema. U qiegħed joħdilhom xi ħaġa bażika, xi ħaġa essenzjali. Dwar dan, il-Gvern dejjem sostna li s-servizz ta' saħħa se jibqa' b'xejn fil-waqt li l-futur tal-ħaddiema fl-isptarijiet huwa garantit. Simon Busuttil tkellem dwar l-istandards għoljin li jrid idaħħal fil-politika. Essenzjali fil-politika u fil-ħajja pubblika li huma illi inti tkun onest, illi inti timxi bis-sewwa. Dan fl-istess waqt li meta affaċċjat bil-każi ta' Giovanna De Bono, Tony Bezzina u Claudio Grek, Busuttil ma ħax passi fil-konfront tagħhom. Anke fil-każ ta' Joe Kassar fejn Simon Busuttil baqa' passiv u kien kassar li rreżenja. Madankollu Busuttil qal li jrid politika differenti. Hemm bżonn li nixalu dawl. Fis-tqarrija l-Partit Laburista rrimarka kif Simon Busuttil qed jipprova jfixkel bħal m'għamel diġà fil-każ tal-Enemalta li tħallit bi kważi biljun euro dejn u bħal fil-programm ta' ċittadinanza b'investiment li diġà ħalla 75 miljun euro. Dwar il-Power Station li l-Kap Nazzjonalista kritika, il-Partit Laburista fakkar il-kumment tal-Kummissjoni Ewropea li qalet kif il-bini tal-Power Station qed jgħin fit-tkabbir ekonomiku. Il-kap tal-Oppożizzjoni jrid li jkompli joħnoq l-investiment għax ma jridx li pajjiżna jkompli mmiexi il-qudiem, temmet tgħid l-istqarrija.